Il-Champions tad-dinja tal-futbol waslu lura pajjiżhom fejn intlaqgħu minn 100,000 ta' partitarji. Partitarji tat-tim Ġermaniż laqgħu beħġarhom lill-eroj tagħhom, hekk kif il-Mannschaft, kif inhu magħruf it-tim fil-Ġermanja, wasal fil-kapitali Ġermaniża. L-ajruplan bit-tim Ġermaniż, imsemmi l-ajruplan tar-rebbieħa, għamel l-inżul tiegħu għall-ħabta tad-disa' kwarta filgħodu fl-ajruport ta' Berlin. L-ewwel persuna li ħareġ mill-ajruplan kien propju l-kapten tat-tim Philipp Lahm bit-tazza tad-dinja f'idejh, segwit mill-kumplament tat-tim. Fl-istess waqt, folla numeruża miġbura fit-terrazzin tal-ajruport kantat Football's Coming Home. It-toroq ta' Berlin inbidlu f'xena ta' ċelebrazzjoni. Kif it-tim Ġermaniż rikeb coach mħejji għall-okkażjoni u għadda minn ġo t-toroq ta' Berlin, miżawda bin-nies li laqgħu lura lill-eroj tagħhom. Huma waqfu fejn Brandenburg Gate, fejn hemm tlesta palk li fuqu kienu preżentati l-plejers fi grupp biżar, flimkien mat-tazza li kienet ilha niqsam il-pajjiż għal 24 sena, it-tazza tad-dinja. Il-coach Joachim Löw irringrazzja lill-partitarji tal-li soffrew magħhom u ċċelebraw magħhom u qal li mingħajrhom it-tim Ġermaniż ma kienx jirbaħ dan l-unur. Mario Götze, il-plejer li skurja l-gol rebbieħ fil-finali kontra l-Arġentina, iddeskriva r-rebħ ta' dan it-trofew bħala ħolma.